ħarġet uffiċjalment il-proklama jew aħjar il-maħfra presidenzjali lil Melvin Teuma, maħfra li ngħatat bil-ħsieb li nkixef minn qatel lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Melvin Teuma u l-persuna li allegatament kien il-middleman bejn persuna li ordnat l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u dawk li wettqu l-assassinju tal-ġurnalista. Teuma, xufir ta' taxi, ingħata il-maħfra wara l-ġimgħa li għaddiet. Joseph Muscat iddikjara li firma ittra biex din il-maħfra tingħata ġala darba l-informazzjoni li jsemmi mal-pulizija tkun waħda li twassal biex il-każ jingħalaq. Dan iżvilupp seħħ wara li matul il-jum kien hemm aktar interrogazzjonijiet mill-pulizija wara li l-ħadd bil-lejl inġabru 3 impjegati tas-segretarjat ta' Chris Cardona. Kienet news li l-ħadd bil-lejl żvela kif fid-depo tal-pulizija kienu qed jiġu interrogati 3 persuni viċin ħafna tal-gvern brabta mal-arrest ta' Jorgen Fenech. Jidher li 3 persuni mis-segretarjat tal-Ministru Chris Cardona qegħdin jiġu konsidrati bħala suspettati u dan minħabba l-fatt li ngħatat twissija. Din it-twissija ġeneralment tingħata lil kull min ikun suspettat u dak li jgħid jista' jinġib kontri jekk jitressaq. Dan l-iżvilupp segwa dak li seħħ is-sibt meta l-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona kien isseħħ fid-depo fejn ukoll kien interrogat mill-pulizija iżda dwar dan kollu l-ebda komment mill-Ministru Cardona. I have no comments. Well done. You've been questioned in relation to the med. Do you think it's time to resign? Tixta tirreżenja, Dr. Cardona. Dr. Cardona, keċċejt xi ħadd mill-Ministeru tiegħek? Did you still go to FKF Acapulco? Can you admit it now? Jidher illi l-investigaturi fl-aħħar jiem tkellmu ma' diversi persuni minn kull sfera tas-soċjetà fosthom negozjanti u nies fil-qasam legali, fosthom l-avukat David Gatt. It-tnejn filgħodu ma qataw xejn il-movimenti fid-depo fejn deru koll l-Avukat Ġenerali Peter Grech madankollu l-Kummissarju tal-Pulizija baqa' ma derim kienu fl-ebda ħin ma ndirizza lill-midja. Jorgen Fenech, is-sit tal-kumpanija 17 Black u wieħed mis-suspettati ewlenin fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, negozjant li kulħadd jaf ir-rabtiet ċar li għandu mal-proġett tal-Power Station il-ġdida li xpruna il-Gvern ta' Muscat. Dawn l-iżviluppi kollha u l-iżvolta li kien hemm il-ġimgħa li għaddiet ġibdu r-rabja tan-nies, inkluż tal-unions li qed jitolbu li tinġar ir-responsabilità politika. Fost dawk li tkellmu pubblikament fl-aħħar sigħat kien hemm il-UHM Voice of the Workers, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u l-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin. Huma għamlu appell ġenwin sabiex ma ssirx iktar ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna.